Falliment sistematiku fit-tmexxija tal-ħabs, ksur ta' regolamenti, użu ta' intimidazzjoni u trattament degradanti ta' priġunieri. Kienu dawn il-konklużjonijiet xokkanti illi ħarġu minn rapport indipendenti illi tfassal mill-Ombudsman f'investigazzjoni illi saret dwar it-tmexxija tal-ħabs bejn l-2018 u l-2021, ċoe it-tmexxija tal-Kurunell Alex Dalli illi jinkludu sentejn taħt għajnejn Robert Abela. Min evidenza miġbura minn priġunieri, ex-priġunieri, uffiċjali pajżana u gwardjani tal-ħabs flimkien ma' numru ta' xhieda oħra, ir-riżulta illi kien hemm falliment sistematiku b'detriment tal-priġunieri. Ir-rapport ikkonkluda illi f'dan il-perjodu kien hemm ksur totali ta' regolamenti tal-ħabs fejn lanqas biss kien hemm standard operating procedure bl-uffiċjali tal-ħabs jaddottaw attitudni raffa mal-priġunieri, attitudni illi kienet riżultat tal-attitudni illi kien jaddotta id-direttur tal-ħabs ta' dak iż-żmien il-Kurunell Dalli. Madana kollu fil-waqt li l-Ombudsman għaraf illi drogi fil-ħabs naqsu b'mod sostanzjali f'dan il-perjodu, dan ma jiġġustifikax il-ksur tad-dinjità tal-bniedem. Taħt it-tmexxija ta' Alex Dalli kienu bosta il-priġunieri illi wettqu suwiċidju, 14 il-persuna. B'dan ir-rapport isib illi l-aġir tal-uffiċjali tal-ħabs possibilment wassal biex priġunieri vulnerabbli ikunu affettwati aktar minn oħrajn, bir-riżultat li wettqu suwiċidju jew attentat ta' suwiċidju. Kien fid-dawl ta' dan kollu illi l-Ombudsman ipprovda numru ta' rakkomandazzjonijiet fosthom assessjar ta' performance tal-uffiċjali, taħriġ kontinwu lil dawk li jaħdmu fil-ħabs, l-implementazzjoni ta' standard operating procedures u żieda fl-opportunitajiet ta' xogħol għal priġunieri fost l-oħrajn. Bl-Ombudsman jirrakkomanda wkoll illi jsir assessjar psikoloġiku tal-uffiċjali tal-ħabs b'mod speċjali id-direttur tal-ħabs u l-uffiċjali superjuri fil-faċilità. Intant minkejja li t-tmexxija tal-ħabs ilha dan l-aħħar snin iċċaħħat lill-midja milli tidħol fil-ħabs billi juru diviżjonijiet li trid titmexxija biss, dan ir-rapport irrekomanda illi l-midja għandha tingħata l-faċilità illi tidħol f'postijiet ta' detenzjoni. It-tmexxija ta' Alex Dalli kienet ikkaratterizzata minn skandli diversi, terrur, imwiet u nuqqas ta' trasparenza. Fatturi illi għalihom Byron Camilleri u Robert Abela għalqu għajnejhom iżda issa konferma ċara. It-tmexxija ta' Alex Dalli bil-barka ta' Byron Camilleri u Robert Abela kienet tmexxija ta' intimidazzjoni illi waslet għal falliment sistematiku tal-ħabs. Alex Dalli f'dawn is-snin kien tilef ukoll libell illi kien fetaħ kontra dan l-istazzjon meta akkużana illi qed inxerdu fake news. Meta fil-verità il-qorti stess gidbitu u issa l-Ombudsman qed jgħid illi l-unika ħaġa li nixterdet kienet din l-atmosfera ta' terrur illi rid joħloq stess.